Hekk kif kien imħabbar fil-budget is-sena l-oħra, millum l-ewwel ta' Ottubru it-trasport pubbliku huwa b'xejn għal kulħadd. Minkejja li faxex differenti fis-soċjetà fosthom l-anzjani u l-istudenti kienu diġà benefikaw minn dan is-servizz b'xejn, issa dan ġie estiż għal kulħadd. Ġewwa l-Belt Valletta, One News tkellem ma' bosta li ser ikunu qed jibbenefikaw minn din il-miżura. Speċjalment għalina l-anzjani tajba wkoll. ċaħna pensjonanti, jinna xwaħd insomma. Għamela tajba, u għar kulħadd. Ġilli kien jispiċċa l-flus fl-aħħar ta' xahar ikolli nittopja xorta, ġifieri hekk nar ma rrid xejn nżomm xi ħaġa għalija wkoll. Tajjeb u jkollna nistgħu nivvjaġġaw iktar. Kien hemm ukoll min qal li tal-linja hija komda anke minħabba l-iskareġġ biex wieħed isib parkeġġ. Oħrajn qalulna li dan huwa l-mod prinċipali tal-ivvjaġġar tagħhom. Jien jien kull m'għandix karozza nuża ħafna. Problema ta' sliem għal-parking. Għalmenu b'tal-linja waqaftu bdejtu. Lina toġobni biex nuża, ġifieri nsiba komda. Tkellimna wkoll ma' xi żgħażagħ u pensjonanti li wkoll faħru din il-miżura. Barra minn hekk, oħrajn innutaw kemm din is-sistema ser tifranka flus minn bwiet il-poplu. Aħjar u għax dak li jkun u jifranka. Ma noħroġ flus mill-botu, u nirkab kabirrit. Tigwadanjaw, nirringrazzjaw ħansi. Sabiex wieħed jibbenefika minn din il-miżura xorta waħda meħtieġ li jkollu tal-linja kard. Din ser tkopri r-rotot tal-ġurnata, rotot ta' matul il-lejl u servizzi speċjali. Intant fis-sqarrija brabta ma' dan it-tragward importanti il-Partit Laburista qal li weda elettorali oħra. Weda li saret tal-ewwel darba fil-budget għal din is-sena u li kienet ikkonfermata bil-mandat elettorali li l-poplu ta' f'Marzu li għadda. Il-Partit Laburista sostna kif din il-miżura kbira qed tingħaqad ma' dawk li fl-aħħar snin diġà raw studenti, persuni b'diżabilità u anzjani jużaw it-trasport pubbliku b'xejn. Tem jgħid kif fuq kollox din hija miżura illi mhux biss għandha lan li tippromovi l-użu ta' trasport alternattiv, iżda wkoll li twieżen lil dawk li jużaw dan is-servizz. Kif mijiet ta' euro ser jibqgħu fi bwiet il-familji kull sena.